Fl-istess ġimgħa li nqabad jikdeb dwar l-iskandlu ta' Mario De Marco, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li hu jgħid il-verità. Għaliex jiena nadif u jajruna kemm jajruna jien nadif ser nibqa'. Għaliex jiena ngħid il-verità. Kien din il-ġimgħa li Simon Busuttil gideb meta qal li Mario De Marco ppubblika l-irċevuti kollha brabta max-xogħol li ħa meta kien Ministru minn persuna li jisimha hu fil-Panama Papers, meta mhux vera xejn. Mario De Marco produċa wkoll l-irċevuti ta' dak ix-xogħlijiet illi saru. Dr. Busuttil, il-bieraħ ħadd li l-Viċi Kap tiegħek Dr. De Marco ippubblika l-irċevuti tiegħu. Fejn ippubblikhom dawn? Nistgħu narawhom aħna? Jiena ħadd li Mario De Marco diġà ta' spjegazzjoni sħiħa. Il-bieraħ li ppubblikhom Dr. Busuttil. U paċenzja għamel mistoqsija u tibdix tkun mal-edukat sewwa għamel mistoqsija u tinterrompix. U fil-waqt li hu baqa' ma ddeċidix dwar viċi kapijiet, iddeskriva bħala farsa d-deċiżjonijiet tal-Prim Ministru. Għalkemm anke hawn jispikkaw l-inkonsistenzi għaliex fil-waqt li qal li ma teħdiġ azzjoni irrikonoxxa li Konrad Mizzi irriżenja. Jiena ħsibt li kelli rekord tal-inqas żmien bħala viċi kap ta' partit għaliex wara 5 xhur biss sirt kap tal-Partit Nazzjonalista. Ħsibt li kelli rekord. Imma Konrad Mizzi kissirli dan ir-rekord. Mhux għax sar kap tal-partit tiegħu għaliex kellu jitlaq jirriżenja bil-kariga tiegħu. Fjum il-ħaddiem il-Partit Laburista ħejja attivitajiet li jfakru l-ħidma li saret minn dan il-gvern f'dawn l-aħħar 3 snin. Ħidma li fiċ-ċentru ta' kollox kien hemm il-ħaddiem. Għal Busuttil l-attività fil-Belt Valletta hi manifestazzjoni għal Joseph Muscat. Fil-fatt il-manifestazzjoni tal-Partit Laburista llum mhix ser tkun manifestazzjoni favur il-ħaddiema, imma ser tkun manifestazzjoni favur Joseph Muscat. U jekk skont Busuttil il-manifestazzjoni kienet għal Joseph Muscat, il-Partit Nazzjonalista u hemm għan-nazzjonalisti. Il-Partit Nazzjonalista hija hawn għan-nazzjonalisti.